Il-pożizzjoni tagħna hija soda u inekwivokabbli. L-ebda stat m'għandu jitlef xi wieħed mid-drittijiet eżistenti tiegħu bħala riżultat taż-żieda fil-livell tal-baħar. Dan kien il-messaġġ tal-Ministru għall-Ambjent Mirjam Dalli waqt laqgħa ministerjali tal-Koalizzjoni dwar il-bżonn li tiġi indirizzata żieda fil-livell tal-baħar u t-theddid eżistenzjali tagħha. Din il-laqgħa saret fil-jum tal-ftuħ tal-COP28, il-Konferenza tan-Nazzjonijiet Uniti dwar it-tibdil fil-klima f'Dubaj. Il-Ministru Dalli appellat lil komunità internazzjonali biex taraf l-urġenza ta' din ir-realtà u wedet l-impenn u l-appoġġ ta' Malta għal din il-kawża. Waħda mill-ar konsegwenzi ta' tibdil fil-klima huwa meta jola l-livell tal-baħar u aħna bħala stat li huwa gżira nafu kemm konsegwenza bħal din jista' jkollha riperkussjonijiet negattivi. Għalhekk li llum fil-ftuħ tal-COP28 qegħdin inkunu vuċi b'saħħitha għal gżejjer l-oħra li huma stati żgħar madwar id-dinja. U flimkien inaqadna biex naraw li ċertu drittijiet li għandhom l-istati żgħar li jistgħu ikollhom din it-teddida fuq rashom jibqgħu iżommu fosthom li jibqgħu rikonoxxuti bħala stat. Il-Ministru fakret li Malta ilha tħeġġeġ lill-komunità internazzjonali biex tindirizza l-impatt taż-żieda fil-livell tal-baħar fuq stati gżejjer żgħar sa mill-1988 meta ppreżentat l-inizjattiva tagħha dwar it-tibdil fil-klima fit-43 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda. 35 sena wara qed ikompli jiġi enfasizzat il-messaġġ fuq din it-theddida globali importanti. Din is-sena bħala membru elett fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda, Malta enfasizzat ir-rabta bejn il-klima, l-oċeani u s-sigurtà b'avvenimenti ta' firma dwar l-impatti taż-żieda fil-livell tal-baħar fuq il-paċi u s-sigurtà internazzjonali.